id-29 ta' Ġunju 2025. L-ewwel omiċidju tas-sena. Il-vittma Gian Paul Busuttil magħruf bħala ta' Bandallu. It-8 tal-ħadd filgħodu triq il-konkors il-Bidnija. Dik li kellha tkun qodwa bħall-oħrajn għal missier u negozjant ta' 53 sena Gian Paul Busuttil ta' Bandallu spiċċat fi traġedja. Aċċident żgħir bejn mutur u karozza, jeskala f'argument. Fuq il-post dlonk marru uffiċjali tal-leża biex jevalwaw is-sitwazzjoni u jiddereġu traffiku f'każ ta' bżonn. Fl-istess waqt eskala argument bejn is-sewwieqa, wieħed minnhom jispara fuq l-ieħor b'arma tan-nar li allegatament mar iġib mid-dar tiegħu fil-viċinanzi. Busuttil jiklaq minn fuq il-post u jipprova jsuq, iżda saħħtu ma tagħtihx, jaqaf burmarrat u jsejjaħ għall-għajnuna. Jittieħed l-isptar Mater Dei, iżda sfortunatament jiklef ħajtu ftit tal-ħin wara. Fuq il-post minnu fih marru l-pulizija fejn arrestaw lill-aggressur Mohammed Hamdan Libjan ta' 45 sena. Tibda wkoll it-tfittxija għall-arma tan-nar li ntużat f'dan l-omiċidju, hekk kif l-aggressur ingħat li ramija fil-Għeliqi u nstabet jumejn wara. Id-29 ta' Lulju 2025. Xahar wara, til doppju fil-Baħrija. Dennis Mifsud ta' 51 sena mis-Siġġiewi u ħatnu Anthony Aġus ta' 57 sena mir-Rabat inqatlu b'diversi tiri tal-arma tan-nar fil-kunċizzjoni fil-Baħrija, limiti tar-Rabat. Il-katafri taż-żewġ vittmi jinstabu viċin l-għalqa tal-familja. Il-katafru ta' Anthony Aġus jinstab barra mill-karozza tiegħu stess, filwaqt li dak ta' Dennis Mifsud jinstab fil-vettura fuq is-sitt tax-xufier bil-qiegħda. Fuq il-post iddomina xena makabra bil-preżenza ta' diversi uffiċjali tal-pulizija flimkien ma' tim mediku mill-Isptar Mater Dei. Fuq il-post jinstabu wkoll dokumenti tal-allegat aggressur Carmelo Ċantar, magħruf bħala id-Durga, li minn dak il-ħin sar persuna ta' interess għall-pulizija. Tibda t-tfittxija għal Ċantar. Wara diversi tentattivi tal-pulizija biex tagħmel kuntatt miegħu, Carmelo Ċantar jiġi arrestat bis-swit l-istabbiliment KFC fil-kumpless Pama fil-Mosta. Iżda l-każ ma jaqafx hemm. Tilklek lil missierek. Kien dan il-klim li qal Carmelo Ċantar id-Durga lil waħda mill-uliet tal-vittmi kif ħareġ fil-qorti jumejn wara il-qtil doppju. F'seduti oħrajn fil-qorti ntqal li dakinhar Ċantar u s-sieħba tiegħu Agnes Mifsud qamu fis-sitta ta' filgħodu u xi kienu qed jieħdu t-te argumentaw fuq in-nepotijiet u l-Għeliqi. Intqal ukoll li dakinhar tal-omiċidju doppju fuq il-post waslet Kelly, bint Anthony Aġus, li wara diversi tentattivi biex taqbad liż-żewġ vittmi permezz tal-mowbajl u ma nnexxilix iġiet fuq il-post. Hawnhekk innexxilha wkoll taqbad lid-Durga li qalilha li qatilhomla b'referenza għal missiera u tzijuha. Il-21 ta' Settembru 2025. F'din id-data Kyle Mifsud raġel ta' 33 sena minn Bormla jinqatel b'tir f'żaqqu minn senter tal-kaċċa wara argument ma' raġel ta' 70 sena fl-inħawi magħrufin bħala tal-ħawli fil-Birgu. Il-każ seħħ l-ħabta tas-sija nofsinhar fi triq il-Qalb ta' Ġesu. Immedjatament fuq il-post marret il-pulizija fejn sabet li l-vittma ferud biġrieħi serji fil-komun ta' blokka ta' appartamenti fejn qal lill-pulizija salvu sparali. L-allegat aggressur ta' 70 sena mill-Birgu stess jaħrab minn fuq il-post, iżda l-investigazzjoni tal-pulizija waslu biex instab ftit tal-minuti wara fejn ġie arrestat minnu fih. Skont dak li ħareġ mill-investigazzjoni, Kyle Mifsud kien instab ħati sentejn ilu li seraq lill-istess Salvo Manġon, dak li s'issa huma meqjus bħala l-mottiv għall-isparatura. Matul is-smigħ xedet ukoll is-sieħba tal-vittma Donna Camilleri li qalet li kienet ilha taf il-Kyle għal 14-il sena u kellhom ir-relazzjoni tagħhom ġeneralment tajba. Dan anke wkoll jekk kienu jargumentaw fuq id-droga. Jispjegat li kienet iżżur lil Manġon darbtejn jew 3 darbit fil-ġimgħa fejn kienu jagħmlu atti sesswali u kien iħallasha madwar 250 euro fil-ġimgħa biex tixtri droga. Donna qalet li kienet tqis lil Salvu bħala ħabib u li Kyle kien jaf b'din ir-relazzjoni. Camilleri rrakkontat ukoll li hi u Kyle kienu ħarġu mill-ħabs f'Ġunju wara li kienu kundannati għal serq fl-appartament ta' Manġon sentejn ilu. Qalet li wara l-ħelsien reġa' bdiet tara lil Salvu u li dan xi drabi kien jgħid lil Kyle li kien se jisparalu biex jiċċajta. Ġara ta' Manġon qalet li spiss kienet tisma'w jibki għax ma kellux flus u li kienet tibża toħroġ fil-gallerija meta Kyle kien jistenna barra.